nsellmilkom eżiz telespettaturi u għall-aħħar programm nilqgħukom għall-programm ieħor Enerġdida fejn f'dan il-programm għal darba oħra se nitkellmu dwar mod ta' enerġija oħra alternattiva. Se nittrattaw il-global warming li ħafna minnkom żgur tafu x'effett għandha fuq il-ħajja tagħna. Ovvjament, iktar kemm jgħaddi żmien qegħdin nindunaw li l-global warming qed tiġi aktar allarmanti b'hekk qed isiru diversi disgrazzi naturali sfortunatament. Dan il-programm ser ilaqgħana ma' Xavier Vassallo li jaħdem ma' Lemma Rej. Xavier, x'inhu t-tibdil fil-klima? Jew nettu importanti nifhmu x'inhi l-klima jew is-sistema klimatika. Meta nitkellmu fuq klima qed nitkellmu fuq l-istat ħanejdu hekk medju average tal-kundizzjonijiet tat-temp fuq medda ta' ċertu numru ta' snin. Li qed nirrealizzaw li nafu huwa li l-klima ma' żmien tista' tinbidel. Jekk immorru lura fl-istorja tad-dinja nafu li kien hemm bidliet fil-klima bħal meta pereżempju ngħidu li kien hemm Ice Age. Il-klima kesħet, it-temperatura kesħet u kellna Ice Age. Nirrealizzaw dal-aħħar huwa illi f'medda ta' żmien pjuttost qasir qed nitkellmu fuq l-aħħar 100 sena, il-klima tad-dinja qiegħda tinbidel u l-iktar mod kif qed nosservaw dan huwa billi ndunajna li t-temperatura medja tad-dinja, dik li jgħidulha the global average temperature, qiegħda tiżdied b'mod rapidu iktar milli narawha normali. Fl-istess żmien qed nosservaw ukoll li l-konċentrazzjoni ta' ċertu gassijiet fl-atmosfera li hemm madwar id-dinja qiegħda tiżdied ukoll b'mod pjuttost sinifikanti, b'rata sinifikanti. Mela allura hemm tit-tip ta' korrelazzjoni daw il-gassijiet li qegħdin jiżdiedu l-konċentrazzjoni tagħhom fl-atmosfera u t-temperatura average tad-dinja li qiegħda tiżdied ukoll. Mela, għandna din iż-żieda fit-temperatura u din iż-żieda fil-konċentrazzjoni ta' daw il-gassijiet fl-atmosfera. Mela x'inhu jiġri? Qegħdin nindunaw li daw il-gassijiet meta jakkumulaw fl-atmosfera qegħdin iżommu ċertu ammont ta' enerġija li takkumula hija wkoll fl-atmosfera. Din l-enerġija tiġi riflessa fiż-żieda fit-temperatura li qegħdin nosservaw. Għalxiex eżattament għandna ninkwetaw fuq dan il-fenomenu? Mingħajr ma nallarmaw in-nies, il-fenomenu tal-bdil fil-klima huwa ta' ċertu inkwiet. Fis-sens illi din iż-żieda fit-temperatura qiegħda ġġib magħha impatti li jistgħu jaffettwaw b'mod ħażin is-soċjetà, l-ekonomija u anke l-ekosistemi. Jekk naraw pereżempju iż-żieda fit-temperatura fiha nifisha tista' tkun ta' ċertu problemi f'ċertu reġjuni, pereżempju fejn diġà għandhom temperatura għolja, jekk it-temperatura tkompli tola di tista' taffettwa il-mod ta' kif ngħixu, tista' taffettwa anke ekosistemi, eċċetera. Din iż-żieda fit-temperatura qiegħda ġġib ukoll bdil drastiku fil-kundizzjonijiet tat-temp li huma għandhom impatt imbagħad fuq il-ħajja normali tagħna. Pereżempju, jekk naraw il-mod kif il-preċipitazzjoni, ġifieri l-ammont ta' xita li tinżel, qed jinbidel ma' żmien. Pereżempju, jista' jkun ikollok postijiet fejn l-ammont ta' xita tiżdied. Allura għandek riskju pereżempju ta' għarar. Allura li jġib ukoll problemi anke ta' ħsara fl-infrastruttura, jista' jkun anke kultant iġiblek anke imwiet. Fuq in-naħa l-oħra jista' jkollok reġjuni u pajjiżi fejn l-ammont ta' xita ikompli jonqos. Allura da jiġi problemi pereżempju ta' nuqqas ta' ilma li jaffettwa l-agrikoltura, jaffettwa anke il-ħajja normali tan-nies. Jista' anke jikkaġuna wkoll dan nuqqas ta' ilma li l-ma ma ninsewx huwa fattur importanti għall-ħajja tagħna. Jista' jikkawża wkoll anke konflitti minħabba li jkollok konflitti dwar sorsi ta' ilma. Impatt ieħor li nistgħu naraw f'ċertu reġjuni huwa
dik ngħidu la bl-Ingliż sea level rise, fejn allura il-livell tal-baħar jola. Għalfejn jola, għaliex il-baħar jassorbi ammont ta' enerġija mill-atmosfera, sinteni dik l-enerġija tiġi riflessa bħala żieda fit-temperatura tal-baħar, l-ilma meta jisħon ħajespandi u bil-fors se jispandi il fuq. Allura nosservaw dik il-loli fil-livell tal-baħar. Jista' jkun ukoll illi jkollok ammonti kbar ta' silġ illi jinħall li dak jiżdied huwa ilma li jiżdied mal-baħar allura jkollok dan l-għoli fil-livell tal-baħar u dik hija problema f'dawk il-pajjiżi fejn għandhom areas kbar li huma below sea level jew qegħdin mal-livell tal-baħar. Pereżempju fil-każ tal-Ewropa għandek pajjiżi bħal Netherlands, l-Olanda, fl-Asja għandek pajjiżi kbar bħal Bangladesh fejn għandek reġjuni kbar li jistgħu jiġu affettwati minn sea level rise. Fil-każ ta' Malta ma ninsewx li għandna wkoll areas fejn huma below sea level, pereżempju għandek in-naħat ta' Burmarat, għandek in-naħat tal-Marsa u ħall-Ormi li jistgħu jiġu affettwati. Iktar u iktar imbagħad meta l-livell tal-ilma jola jista' jkun ukoll ikollok effett ta' ilma mielaħ li jidħol minn ġol-blat u jaffettwa l-ilma frisk, l-ilma ħelu li għandna fil-blat li minnu nassorbu niġġeneraw l-ilma li nużaw għal ħajja normali ta' kuljum. Il-bdil fil-klima kif evolva fiż-żminijiet? Mela, kif diġa għedna, il-klima tinbidel, hemm rajna fażijiet matul l-istorja tad-dinja fejn il-klima inbidlet. U dan jiġri għaliex ikollok tibdil fil-konċentrazzjoni ta' ċertu gassijiet fl-atmosfera. Daw il-gassijiet fil-fatt insejħulhom greenhouse gases. Għaliex? Għax għandhom effett qisu ta' serra. Meta jakkumulaw fl-atmosfera, l-enerġija li d-dinja tirġievi mix-xemx tidħol ġol l-atmosfera sakemm tasal fuq wiċċ id-dinja. ċertu ammont minn dik l-enerġija tiġi assorbita mill-affarijiet li hemm fuq wiċċ id-dinja, inkluss mill-pjanti li jużaw dik l-enerġija biex jipproduċu l-ikel tagħhom li mbagħad il-pjanti jittiklu mill-annimali għandek dan dik ngħidu l-food chain. Għandek ukoll ammont ta' enerġija li tiġi riflessa lura għal-ġol ispazju. Però meta għandek daw il-gassijiet fl-atmosfera, daw jibdew jiżommu iktar enerġija fl-atmosfera u ma jħallux daqshekk enerġija toħroġ lura l barra fl-ispazju. Dik l-enerġija, il-thermodynamics tal-atmosfera, tikkonvertija fis-sħana u bekk naraw nosservaw iż-żieda fit-temperatura. It-temperatura huwa fattur importanti li jiddetermina t-temp u allura iż-żieda fit-temperatura ħaġġib magħha tibdil fit-temp. Pereżempju, kif diġa semmejna, ħaġġib magħha żieda fix-xita jew tnaqqis fix-xita skont ir-reġjun. Mela jekk nitkellmu fuq in-Nord tal-Ewropa, normalment in-Nord tal-Ewropa ngħidu li għandhom klima pjuttost kiesħa u b'ħafna xita. Mela jista' jkun illi jkollok iż-żieda fit-temperatura li tikkaġuna iktar xita. In-naħa tas-sawt tal-Ewropa u iktar jekk tibda tmur imbagħad lejn in-naħa tal-Afrika lejn fejn għandek id-deżert bħas-Saħara Desert, hemmhekk ngħidu li għandek klima normalment xotta, nieġfa. Li jiġri huwa li biżieda fit-temperatura jista' jkun illi il-klima ssir iktar xotta u tonqos ix-xita li mbagħad tikkaġuna fil-każ pereżempju ta' deżert tikkaġuna iktar nixfa, inqas ilma u allura teffettwa anke il-ħajja ta' min jgħix f'dawk l-inħawi.
Kif is-settur tal-enerġija jikkontribwixxi għal dan il-fenomenu? Għandu kontribut importanti. L-ewwel nett daw il-gassijiet minn fejn jiġu. Daw il-gassijiet hemm minn daw il-gassijiet il-greenhouse gases fl-atmosfera li huma ġejjin minn sorsi naturali. Però għandek ukoll qed nosservaw illi l-konċentrazzjoni li qed tiżdied ma tistax tispjega biss b'fatturi naturali, pereżempju biss brof ta' vulkan, pereżempju, hemm fatturi oħrajn u qed nirrealizzaw illi din iż-żieda fil-konċentrazzjoni ta' daw il-gassijiet fl-atmosfera ħafna minna ġejja minn attivitajiet tan-nies. U waħda minn dawk l-attivitajiet l-iktar importanti u li l-iktar qiegħda tarmi gassijiet fl-atmosfera hija l-ħruq ta' fossil fuels. Mela l-ħruq tal-faħam, l-ħruq taż-żjud, crude oils, heavy fuel oils, diesel oils, petrol, etc. U l-ħruq ukoll ta' natural gas u tipi oħra ta' fossil fuels. Meta taħraqhom daw jiġġeneraw molekuli gassijiet, wieħed minnhom l-iktar wieħed famos huwa carbon dioxide li jakkumula joħroġ fl-atmosfera miċ-ċmieni, mill-exhaust pipe tal-karozzi, joħroġ fl-atmosfera u jakkumula hemm u joħloq dan l-effett li ngħidulu l-greenhouse gas effett, l-effett serra li mbagħad jikkaġuna l-bdil fil-klima. L-enerġija u l-ġenerazzjoni tal-enerġija u allura marbuta magħha l-użu tal-enerġija, x'aħna niġġeneraw l-enerġija speċjalment l-elettriku minħabba li hemm użu għall-elettriku. Ħafna minn din l-enerġija sallum għandna niġġenerawha mill-fossil fuels, mill-faħam, żjud, gass, etc. Mela allura meta qed niġġeneraw l-enerġija minn daw il-fuels qegħdin narmu gassijiet, daw il-gassijiet speċjalment carbon dioxide fl-atmosfera u allura aħna qegħdin nikkontribwixxu u s-settur tal-enerġija allura qiegħed jikkontribwixxi għal dan l-effett. U fil-fatt, iż-żieda fil-konċentrazzjoni ta' gassijiet, speċjalment tal-carbon dioxide fl-atmosfera, hija tikkorrelata ħafna mal-żmien minn bdiet l-Industrial Revolution. Permezz tal-Industrial Revolution dejna naħarqu ħafna faħam u mbagħad qilibna ż-żejt u issa qed naqilbu għall-gass. Allura bdejna niġġeneraw ħafna carbon dioxide li bdejna narmuh fl-atmosfera. U mhijiex kombinazzjoni illi ż-żieda ta' carbon dioxide fl-atmosfera hi tikkorrelata mal-perjodu fejn l-industrija mad-dinja kollha bdiet tikber b'mod sostanzjali matul iż-żmien. L-enerġija alternattiva u innovattiva x'tibdil jagħmlu fil-klima? Jekk nifhmu l-fatt li l-enerġija minn sorsi konvenzjonali mill-fossil fuels qiegħda tikkontribwixxi b'dala daqstant b'mod sinifikanti għal bdil fil-klima u ma ninsewx illi f'ħafna pajjiżi nistgħu ngħidu illi s-settur tal-enerġija huwa l-akbar kontributur ta' gassijiet serra. Mela jekk qed nitkellmu fuq ġenerazzjoni tal-elettriku u f'dawk il-pajjiżi fejn għandhom bżonn il-ġenerazzjoni ta' sħana għal meta għandhom district heating. Anke wkoll il-ħruq ta' fossil fuels minħabba trasport fil-karozzi, fil-vapuri, fl-ajruplani. Mela fil-maġġoranza assoluta tal-pajjiżi, is-settur tal-enerġija huwa l-kontributur numru wieħed ta' gassijiet serra, l-iktar settur li jarmi gassijiet serra. Mela alternattivi għal modi kif illum niġġeneraw l-elettriku ħajjejnuna biex innaqsu l-emissjonijiet, allura biex innaqsu il-kontribuzzjoni li għandu s-settur tal-enerġija lejn din il-problema tal-bdil fil-klima. Mela jekk nikkomparaw l-ewenet il-fossil fuels faħam komparat maż-żjud komparat anke ma' gass, nafu li il-gass jarmi inqas carbon dioxide għal kull unit ta' enerġija li tiġġenera milli jintrema mill-faħam. Mela allura diġà hemmhekk għandek żvilupp ta' ċertu benefiċċju meta inti taqleb minn faħam lejn gass. Però dak mhux biżejjed nafu li rridu nagħmlu iktar. Mela allura sorsi ta' enerġija li ma jiġġenerawx carbon dioxide bħal huma r-renewables, sorsi rinnovabbli,
dawk hemmhekk qegħdin kważi kważi inneħħu l-problema kompletament. Għaliex inti meta tiġġenera elettriku jew tiġġenera kwalunkwe tip ta' enerġija permezz ta' solar panels, permezz ta' wind energy, etc., inti qed tiġġenera l-enerġija mingħajr ma tarmi gassijiet. Mela allura dak huwa importanti biex innaqsu l-kontribut li għandu s-settur tal-enerġija għal problema. S'intendi mbagħad hemm benefiċċji oħrajn importanti bħal pereżempju li ntejbu s-sigurtà tas-supplies tal-enerġija, qed niddiversifikaw is-sorsi tal-enerġija għal raġunijiet varji dejjem bil-dak il-benefiċċju importanti illi fil-waqt li nilħqu id-domanda li hemm għall-enerġija u domanda li dejjem qed tikber, però jirnexxielna nilħqu dik id-domanda u nikkontribwixxu għal dik id-domanda mingħajr ma nżidu l-problema tal-bdil fil-klima li ġej appuntu minħabba li qegħdin niġġeneraw dawk il-gassijiet li qed imorru fl-atmosfera minħabba l-ġenerazzjoni tal-elettriku. Jekk fid-dinja mmorru għal enerġija innovattiva, il-klima tkun tista' terġa' tinbidel? Biex is-sistema klimatika tinbidel, anka meta kellna bdil li huwa purament minħabba fatturi naturali, biex is-sistema klimatika tarġa' tmur għal kif kienet oriġinarjament, tieħu mijiet jekk mhux eluf ta' snin. Bħalissa hemm inkwiet anka ġifir fid-dinja xjentifika, illi il-ħaqna punt fejn anka kieku kellna l-lum mad-dinja kollha niddeċiedu li maħniex sa narmu iktar minn daw il-gassijiet, xorta il-klima tibqa' tinbidel għal ammont sostanzjali ta' żmien minħabba dawk il-gassijiet li hemm fl-atmosfera u dawk il-gassijiet li hemm fl-atmosfera sakemm jispiċċaw, ġifi dak il-gażejjed li armejn aħna, sakemm jispiċċa jieħu jekk mhux eluf imma l-inqas mijiet ta' snin. Mela aħna ħloqna problema li biex tarġa' dik il-problema tispiċċa kompletament tant li mmorru għas-sitwazzjoni kif konna ħanejdu hekk 100 jew 200 sena ilu, ħajju ħafna żmien. Issa s'intendi, ir-realtà nafuha illi llum mhux se tittieħed deċiżjoni mad-dinja kollha li ma nibqgħux narmu daw it-tip ta' gassijiet għaliex huwa impossibbli. L-ekonomija, s-soċjetà trid tkompli timxi l qoddim u ċertu ammont ta' gassijiet rridu nibqgħu niġġeneraw. Allura mal-li hemm diġà armejna fl-atmosfera llum, ħankomplu nżidu. Minn daw il-gassijiet aħna semmejna il-carbon dioxide. Però hemm gassijiet oħrajn li il-problema tagħhom hija li meta jispiċċaw fl-atmosfera sakemm jispiċċaw kompletament, allura l-effett tagħhom jispiċċa kompletament, jieħdu mhux għexieren jewmijiet imma jistgħu jieħdu wkoll eluf ta' snin. Jiġifieri jista' jkun illum qed narmu gassijiet li ġenerazzjonijiet numru ta' ġenerazzjoniet li ġejjin warajna ħajibqgħu iħossu l-effett bħala bdil fil-klima ta' dak li qed narmullhom ħajibqgħu iħossu dawk il-ġenerazzjonijiet. Għaliex huma meta jmorru fl-atmosfera daw il-gassijiet jibqa' l-effett tagħhom għaddej għal mijiet u eluf ta' snin.
Palma minna tul din is-sensiela kollha u propju se nagħmlu wkoll din id-darba għall-aħħar program se niltaqgħu ma' familja vulnerabbli fej grazzi għall-Unjoni Ewropea flimkien ukoll mal-programm Element u anke mal-Aġenzija MEMA qegħdin jgħinuhom biex huma wkoll ikunu jistgħu jikkontribwixxu u jkollhom ukoll ġewwa darhom enerġija alternattiva. Però tajduli din l-Aġenzija x'inhu eżattament xogħla? Bażikament din l-Aġenzija ġġib fondi min-naħa tal-Unjoni Ewropea biex hi wkoll tkun tista' tinvestihom f'din l-enerġija, anzi dawn it-tip ta' enerġiji alternattivi. U propju qegħdin jgħinu lil dawn in-nies minħabba li bħalma tafu intom it-telespettaturi trid ħafna flus sabiex xi ħadd ikun jista' jinvesti f'dawn it-tip ta' enerġiji. Ħa naraw daqsxejn x'kellhom xi jgħidulna dawn l-aħħar familja li għandna għal dan il-programm. Is-sistema li għandi bħalissa il-panelli u solar water heater. Fuq il-solar panels ikollok ikont irħas u ġini anki jiġi zero, ma ħarsu xejn. Rigward il-solar water heater, għabek kont nuża il-gas, il-gizzer tal-gas, u issa ma għadniex, għax bl-arbiż biżejjed. Rigward x'ismu il-gas issa kif għadna li ma għadniex nużawh fuq il-heater, il-gas water heater. Jiġifieri dejjem jħalli l-flus fil-but. Jiġifieri mort tajjeb ħafna. U anke rigward il-panelli l-istess. Kont qiegħed irħas u kif għadna ġieli jiġi żiro, għalha ma ħarsu xejn u jibqa' lek kollox il-flus fil-but. Thank you.
għanna nizaw iktar il-ma u dawl u dawn l-affarijiet. Mħabba f'dawn it-tfal bibżonijiet speċjali, bibżonijiet speċjali. Insobuha iktar komda, għax il-flus nizawha f'affarijiet oħra mhux. U bekk wasanna fit-tmiem ta' dan il-programm u wkoll fit-tmiem ta' din is-sensiela ta' dawn il-programmi. Nisperaw li aħna konna ta' informazzjoni għalikom it-telespettaturi u palma mills dejjem ma jistax jonqos anke għal din id-darba nirringrazzja lill-sponsors ta' xahri. Grazzi lil Selin minn Avantgard tal-Fgura u grazzi wkoll lilkom it-telespettaturi tal-li segwejtu dan il-programm. Jiena minn hawnhekk nixtieqilkom is-saħħa dejjem. Ciao ciao!